Is-sena li għaddiet il-fuq minn €1,000,000 intilfu minn persuni u negozji għax sfaw vittmi ta' frodi. Ryan Caruana, uffiċjal tal-Bank of Valletta qal li mal-1,700 klijent tilfu bejniethom €300,000 għax fost oħrajn waqgħu għall-ixka tal-kriminali u taw id-dettalji tal-kontijiet tagħhom. Isegwu l-iskemi ta' folots ta' investiment. 11 il-każ fejn bejniethom tilfu €200,000. Skont is-Sur Caruana din is-sena dawn l-iskemi splodew. Fl-ewwel 3 xhur diġà rrappurtati 10 każijiet u l-ammont mitluf huwa €40,000 aktar mill-ammont sħiħ is-sena l-oħra. Is-Sur Caruana qal li jinqidmu l-aktar iż-żgħar u l-adolescenti. Fortunatament l-età żgħira qiegħda tkun aktar frodata minħabba għandha riskju ikbar u qiegħda tkun aktar imbumbardjata daw it-tip ta' scams. Il-kriminali tal-frodi jattakkaw ukoll lin-negozji. Is-sena li għaddiet insterqu mal€1,500,000. Jispjega li l-kriminali jidħlu fl-emails u jirnexxielhom iqarqu bin-negozji waqt tranzazzjonijiet ta' flus. Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena 5 negozji ngidmu il fuq minn €170,000. Fost l-akbar problemi, ir-romance fraud bil-vittmi irġiel ikunu iktar minn nisa. Is-sena li għaddiet 12 il-każ fejn intilfu ma' €500,000. Is-Sur Caruana spjega li l-kriminali jattakkaw bejn l-10 ta' filgħodu u kmieni wara nofsinhar meta persuna taf tkun qed tbati mis-solitudni. Żied li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena il-bank kellu 5 każijiet ta' romance fraud li bejniethom tilfu €68,000. Persuna sfortunatament minn qiegħda titkellem ma' xi ħadd ieħor illi jinsab il-bogħod illi qatt marat u għalhekk hawnhekk nagħmel dal-punt fejn qatt m'għandkom tibgħatu l-flus lil xi ħadd illi qatt ma rajtuh. Kenneth Farrugia, il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta qal li l-bank jinvesti ħafna riżorsi biex jilqa' tant kriminali sofistikati. Qal li għalhekk il-bank qed isaħħaħ il-kampanja ta' edukazzjoni biex in-nies ma jitilfux il-flus li tant ħadmu għalihom. Kemm għad hemm nies irrid ngħid minn kull saf tas-soċjetà, jiġifieri dan mhux xi ħadd li ma jifhimx fisser nafu nies li huma chief executives li nqabdu f'dawn it-tip ta' frodi. Jiġifieri u issa qed inħossu li rridu nkomplu nwessaw u nsaħħu l-informazzjoni għandna l-esperti tagħna f'dan il-kamp biex inkomplu ngħinu lill-poplu ġenerali biex jipproteġi ruħu aħjar. Għal dan il-għan il-Bank of Valletta jorganizza webinar bil-Malti l-4 7 ta' Mejju fil-5 ta' wara nofsinhar. Ir-reġistrazzjoni ssir b'link li hemm fuq il-paġna ta' Facebook tal-BOV u fuq is-sit elettroniku tal-bank.